30 mara minn żgħażagħ sa adulti ser jitħarġu fit-tieni edizzjoni tal-programm Lead tal-Partit Laburista. Programm li ser jibda x-xahar id-dieħel u li ser jagħti l-opportunità lil parteċipanti sabiex jinvolvu ruħhom fil-ħajja politika. Mira ewlenija tal-Partit Laburista biex fil-waqt li l-istess partit ikompli jiġġedded. Aħajjar aktar nisa biex jirrappreżentaw lil pajjiżna fl-ogħla istituzzjonijiet fosthom fil-Kunsilli Lokali, fil-Parlament u fl-Unjoni Ewropea. F'sena l-Partit Laburista rnexxielu jħajjar mitmara biex jissibu f'dan il-programm tant ambizzjuż, illi għandu lan li jiżviluppa politiċi ġodda li jindirizzaw il-polz tal-elettorat. Uħud mill-parteċipanti l-ġodda tkellmu ma' One News dwar dak li ħeġġiġhom iwieġbu għas-sejħa tal-Partit Laburista. Għandi 18 sena l-politika tinteressani, applikajt għal-Lead biex nirrappreżenta l-żgħażagħ tal-istess età tiegħi. Ħadt l-opportunità biex nipparteċipa fil-programm tal-Lead biex ikolli iktar esperjenza politika u nkun nista' nagħti s-sem tiegħi lis-soċjetà. Dejjem kienet interessani l-politika, biss nemmen li qatt ma kellna platform biex tillonċja n-nisa fil-politika. Nemmen ħafna fil-punti u fil-moviment tal-Partit Laburista. Allura nemmen li l-Lead ħajtini dik il-platform li jiena nkun nista' nirrappreżenta l-partit b'mod iktar professjonali. Is-Segretarju tal-Eżekuttiv Lidja Bela qalet kif inizjattivi bħal Lead poġġew lill-Partit Laburista fuq qudiemnet sabiex nisa minn diversi oqsma jidħlu fid-dinja politika. Il-President tal-Partit Laburista Daniel Mikallef iddeskriva l-programm Lead bħala pont biex iwassal aktar nisa fl-ogħla istituzzjonijiet tal-pajjiż. Il-koordinatriċi tal-Lead Mirjam Dalli saħqet dwar l-importanza li fi żmien żewġ leġislaturi il-Partit Laburista jkollu parità fl-ammont ta' kandidati li ser jirrappreżentawh. Il-Partit Laburista huwa partit li joffri l-opportunitajiet. Aħna maħniex lesti nagħlqu fina nfusna, aħna maħniex kuntenti biss b'dak li qegħdin nagħmlu, imma aħna nħarsu l-qudiem u rridu naċċertaw ruħna li ikollna aktar nisa, aktar irġiel li jersqu l-qudiem, joffru l-vuċi tagħhom, jagħtu l-opinjonijiet tagħhom għaliex huwa b'dak il-mod li l-politika tista' tibqa' ħajja u verament tirrappreżenta lill-poplu Malti Wawċi.